San Vincenz de Paul ilha li daħlet ġmila l-atmosfera tal-miliet, fejn fil-waqt li jiġu segwiti l-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa, fl-aħħar jimsaru attivitajiet biex iżommu r-residenti attivi. One News żar ir-residenza fejn kien hemm banda dduru tani mar residenti minn distanza sigura sabiex dawn l-anzjani jitlu fl-ispirtu tal-miliet kif kienu jafuh dari. L-infermier Ruben Kassar li ħaddem fih dan San Vincenz qal li residenti ilhom attivi minn Ottubru meta bdew jgħinu fit-tiżjin u għalhekk sostna li dawn kienu kuntenti ferm hekk kif kienu aktar okkupati. Il-persuni bid-demenzja kemm jista' jkun inħalluhom attivi u ninvolvuhom fit-tiżin imqar innewluna l-affarijiet jew iwaħħlu affarijiet. Kassar qal li apparti minn hekk ir-residenti jħossuhom aktar viċin tar-residenti l-oħra u l-ħaddiema fih dan is-sezzjoni tagħhom u bekk iħossuhom anqas iżolati. Hawn spikka l-appell sabiex il-qraba jżuru lill-anzjani. Importanti li f'dan l-ambjent ta' demenzja li l-relatives qraba tagħhom ninvolvuhom. Intant l-infermiera Aleksandra Paps qaret ma' dan l-istazzjon kif minkejja s-sitwazzjoni diffiċli ġib magħha l-pandemija u s-solitudni li jistgħu jħossu l-anzjani, dan iż-żmien iferraħ ferm lill-anzjani. Aħna nħossuna bħala familja hawnhekk. Għalhekk nippruvaw nagħmlu mill-aħjar li nistgħu biex inżejnulhom xorta għal da żminijiet, ħajkunu ferħanin, bħalissa relatives qed jidħlu u ikun hawn atmosfera sabiħa bejnietna.